Sentenza ta' 24 ħabs sal Austin Mallija wara li fis-16 ta' frar kien instab ħati b'verdett ta' 7-2. Austin Mallija ġie kundannat 24 sena effettivi ta' priġunerija u ġie ordnat iħallas multa ta' 35,000 euro wara li unstab ħati ta' possess aggravat ta' kannabis u assoċjazzjoni għall-iskop ta' traffikar. Madwar 8 snin ilu Mallija kien beda jinvolvi ruħu ma' grupp sospettati li kien jippjana jimporta kannabis lejn Malta. Is-sorveljanza tal-Pulizija inizjalment kienet immirata fuq Michele Artale li wasal fil-pajjiż bil-katamaran u mar direttament lejn residenza fil-Ħamrun. L-għada uffiċjali osservaw individwu ieħor li aktar tard ġie identifikat bħala Austin Mallija. Jasal bil-karozza u jidħol fl-istess proprjetà. Skont il-prosekuzzjoni il-pjan kien li Mallija u Artale jiltaqgħu ma' persuna oħra, Sandro Lopresti, u jużaw il-van ta' Mallija biex jitrasportaw il-kannabis. Il-prosekuzzjoni sostniet illi Artale ta' istruzzjonijiet lil Mallija biex jistenna f'parkeġġ f'Ħallija qabel ma ddiriġih lejn maħżen f'Taqali biex jiltaqa' ma' Sandro Lopresti. Il-Pulizija kienet żammet sorveljanza kif Mallija saq lejn Taqali, daħal fil-bitħa ta' maħżen u aktar tard ħareġ b'kaxxa mobbija fil-van tiegħu. Filmati minn CCTV uraw sussegwentament lil Mallija u lil Sandro Lopresti iħottu żewġ kaxxi fil-vettura tal-Lopresti qabel ma telqu u rritornaw lejn il-Ħamrun. L-uffiċjali kienu intervjenew kif l-irġiel kienu qed iniżlu l-pakketti li kienu mobbija ġewwa kaxxi ta' appliances bojot u wettqu tfittxija fl-appartament tal-Ħamrun. Fit-tfittxija nstabu diversi pakketti li kien jidher li fihom kannabis. Espert maħtur mill-qorti aktar tard kien ikkonferma li s-sustanza kienet kannabis, pis ta' aktar minn 50 kg u purità ta' 11% illi fisser valur stmat fit-triq illi jaqbes in-9 miljun euro.